Il-kummerċ elettroniku kien diskuss waqt it-tielet kunsill konsultattiv għall-intrapriża. Waqt dan il-kunsill, il-Ministru tal-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona sostna li dan il-Gvern jirrikonoxxi li l-e-commerce qiegħed iħalli impatt kbir fuq in-negozji tradizzjonali. Stqarr li l-Gvern se jkun qed jassisti lin-negozji biex idawru l-isfida tal-kummerċ elettroniku f'opportunità. Ħabbar li fl-aħħar 3 snin il-beħ minn fuq l-internet kiper brata medja ta' aktar minn 18% fis-sena, filwaqt li żieda fin-negozju tradizzjonali kien 1.3% fuq l-istess perjodu. Il-Ministru Cardona fakkar li 12% biss tal-intrapriżi lokali ibijaw minn fuq l-internet. Kien għalhekk li l-Gvern inkariga lill-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni biex tfassal pjan strateġiku nazzjonali għall kummerċ elettroniku għal perjodu 2014-2020. Intant, il-Kamra tal-Kummerċ qed tappella għall appoġġ mill-imsieħba soċjali u partijiet interessati biex ikunu assisa tal-kompetittività nazzjonali dan bilan li tkabbir ekonomiku ikun iktar sostenibbli.